Isna kien bil-ħidma tal-Federazzjoni tal-Canoeing kif ukoll bil-ftuħ ta' ATTA Clubs Ġodda madwar 40 membru attivi f'dan l-isport. Wieħed minn dawn il-clubs huwa l-Malta Canoeing Racing Club li jinsab l-imsida u l-ftuħ uffiċjali tiegħu se jsir lejn l-aħħar ta' dan ix-xahar. Ħadnu l-okkażjoni sabiex inżuru dan il-klabb u nitkellmu mad-direttur tekniku Chris Camilleri. Iva, dan klabb li ġie format minn Ġunju li għadda, huwa klabb speċifiku għal min irid jitħarreġ biex itellaq bil-kanura u joffri wkoll bażi tajba minn fejn inti tista' tagħmel dan it-taħriġ tiegħek. Bażikament il-lokazzjoni tiegħu qiegħda l-lokalità hija fl-imsida dirett mal-marina li toffri kundizzjonijiet perfetti għal tip ta' kenuri tagħna li huma doqgħu ħafna. U mamulina xmajjer. U koll ġol klab għanna wejt u għanna u koll magna li tista' tagħmel canoeing ġewwa meta jkun il-maltemp. Chris, minn barra klab tagħkom, kemm hawn klab sebet u jħor bħalissa f'pajjiżna? Iva, għanna klab ieħor il-belt li joffri għal minn xi ħaġa differenti, hemm touring, bażikament tmur mal-kosta u toħodha pass kalm u tgħaddi l-ħin dak il-mod. Mbagħad għandna kenu polo li hija logħba tintlab b'timijiet ta' 4 u 5 persuni u tintlab ukoll ġobbi ċista water polo, dak huwa l-klabb tal-belt. Imbagħad hemm klabb ieħor mellieħa la dira. Chris huwa wieħed mid-dilettanti kbar lokali ta' dan l-isport. Tkellem magħna dwar kif beda fil-canoeing fuqgħod li tana aktar informazzjoni dwar din id-dixxiplina sportiva. Iva, jien nipprattika dal-aħħar 5 snin u l-ħajra tiegħi kienet proprjament għax inħobb ħafna l-baħar. Canoeing għalija kienu il-mod kif nista' nżommru ħifit kif ukoll ngħaddi l-ħin ħafna fuq il-baħar. Issa, it-tip ta' taħriġ li għandek bżonn għal dan l-isport? Bażikament nitrenjaw kull jum aħna mit-tnejn sas-sibt fuq il-kenura u mbagħad għandna darbtej f'ġimgħa nagħmlu weights wara s-session tal-canoeing u darbtej f'ġimgħa oħra nagħmlu ġiri wara s-session tal-canoeing. Ġifieri bażikament għandek 10 sessions fil-ġimgħa, dak huwa minn Novembru sa Ġunju u minn Lulju sa Settembru ngħaddu ħafna ħin fuq il-kenura propjament ħabba l-istaġun ta' tlielaq tagħna huwa fis-sejf. Kif ukoll niġru wkoll. Issa rigward il-kompetizzjonijiet, meta jsiru l-kompetizzjonijiet u x'tip ta' kompetizzjonijiet isiru? Għal Marzu jkollna l-telliqa tradizzjonali tagħna ta' Manuel Island li propjament qiegħda tikkonsisti f'3 dawriet ma' Manuel Island. Kif ukoll fis-sajf għamilna dis-sena minna l-ewwel staġun ta' sprints li jikkonsistew fid-distanzi fuq 200 u 500 metru kull nhar ta' sibt. Li Chris għandu mħabba kbira lin l-isport tal-canoeing u li jipprattikaha b'dedikazzjoni kbira, stajna naraw ħbajnejna. Iżda ġenerali, kif inhu l-livell u l-parteċipazzjoni ta' dan l-isport f'pajjiżna? Aħna qegħdin xi 40 membru fil-Federation kollha. Bħala livell l-iktar li pparteċipajna bħala kompetizzjonijiet internazzjonali hija li morna jien kif ukoll atleta ieħor għal World Championships u bħalissa r-ranking tagħna fid-dinja huwa ta' 58 post minn 99 pajjiż. U fl-aħħar, min interessat li jibda jipprattika dan l-isport, x'għandu jagħmel? Iva, aħna bħala Federation noffru l-equipment kollu għal kull min ikun jixtieq jibda dan l-isport u tistgħu ssibuna jew tibatulna fuq info@maltacanoefederation.org.